Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment qed ikollu impatt pożittiv u qed isarraf għal madwar 1% tal-prodott domestiku gross Malti. Dawn uħud mill-osservazzjonijiet tar-regolatur tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment Godwin Grima fit-tieni rapport annwali tiegħu. Rapport li ħares lejn l-informazzjoni sa 30 ta' Ġunju 2015. Rapport li jinnota wkoll it-titjib li seħħ fil-programm matul din is-sena u kif mal-aġenti involuti f'dan il-proċess Identity Malta toħroġ with flying colours. Il-parti l-kbira tal-applikazzjonijiet daħlu mill-Ewropa, il-maġġoranza mill-eks Repubbliċi Sovjetiċi. Kien hemm ukoll applikazzjonijiet mill-Amerika ta' fuq, l-Asja, il-Lvant Nofsani, il-Golf, l-Afrika u waħda mill-Amerika t'isfel. B'kollox flimkien mal-75 applikant li nħarġitilhom littra ta' approvazzjoni s'issa, inħarġu ittri ta' approvazzjoni lil 51 konjugi, 81 il-dipendent taħt 18-il sena u 34 dipendent il fuq minn 18-il sena. 52% tal-applikanti huma self-employed, filwaqt li 77.3% għandhom livell ta' edukazzjoni ta' mill-inqas baċellerat bi kważi 15% b'dottorat. Ir-rapport tar-regolatur jindika wkoll ix-xiri ta' proprjetajiet b'medja ta' ftit inqas minn 790,000 euro kull waħda, jiġifieri iktar mid-doppju ta' dak mitlub mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-parti l-kbira ta' dawn il-proprjetajiet inxtraw f'Taslima, kif ukoll il-Mellieħa, San Ġiljan u San Pawl il-Baħar. Fl-istess waqt il-kiri ta' proprjetà kienet l-iktar għażla komuni. Il-kirijiet kellhom medja annwali ta' ftit inqas minn 120,000 euro fis-sena, fermola mill-minimu ta' 16,000 mitlub mill-programm. Ir-regolatur innota li bejn persuni akkreditati biex imexxu l-applikazzjonijiet hemm kunsens ġenerali li l-programm huwa a positive experience all round. Il-ġurisdizzjoni Maltija u l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea jidher li saħħew ferm dan il-programm. Fl-istess waqt sostnew li għalkemm forsi għoli fi prezzu, il-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment huwa kkunsidrat aħjar minn programmi oħra.